Wara laqat li saru fl-aħħar sigħat, 80% tal-Kumitati Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista diġà ddikjaraw l-appoġġ sħiħ tagħhom lejn Adrian Delija. 80% tal-Kumitati Sezzjonali kollha tal-Partit Nazzjonalista sal-bieraħ filgħaxija iltaqgħu jew tkellmu bejniethom u ddikjaraw l-appoġġ tagħhom fil-pubbliku lil Adrian Delija. Ex-qari Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley f'intervista waqt il-programm In Depth inxandar mill-Gazzetta Malta Independent. Programm li matulu Clyde Pooley spjega b'mod ċar kif il-grupp parlamentari wkoll għaddej b'ħidma ma taqta' xejn kif wara fl-aħħar jiem meta ttieħdet deċiżjoni ċara fuq il-kwistjoni ta' art f'San Ġiljan. Fuq l-ixju tal-Korintja l-art li rid jgħaddi l-Gvern kienet hemm iltqajna konna hemm kollha smajna preżentazzjoni tal-Korintja Group, għadnilhom fiċċhom li ma naqblux magħhom, ħriġna ddikjaraw il-ġimgħa d-dieħla fil-Parlament se nkunu qed nitolbu issir dibattitu pubbliku nitkellmu fuq ħanajdu ċarudhom ma naqblux. Din hija serqa mill-Gvern daqqet jagħti l-affarijiet tagħna bil-boqxiex u Adrian Delija kien fuq quddiem jgħid li le. Clyde Pooley stqarr kif l-ewwel interess tiegħu huwa l-Partit Nazzjonalista u ser jibqa' jgħoż dejjem il-valuri tal-partit tiegħu. Unkompla jgħid li l-Partit Nazzjonalista qed jifhem għalfejn tilef l-aħħar elezzjoni u qed jaħdem sabiex ma jerġgħux isiru l-istess żbalji. Kompla jitkellem kif hu u diversi persuni oħra mlaħqa fil-partit l-ewwel li għamlu malli ħadu l-kariga tagħhom fil-Partit Nazzjonalista kienet li naqsu l-paga tagħhom u huwa jikkonferma kemm verament l-interess ewlieni u dejjem il-Partit Nazzjonalista. U tkellem ukoll kif il-Kumitat tal-Finanzi tal-Partit Nazzjonalista qed jagħmel minn kollox biex iġib is-sistema sostenibbli. L-ewwel nett, nużaw ir-riżorsi aħjar, nużaw l-impjegati tagħna aħjar, nużaw il-każini aħjar, nikkummerċjalizzawhom. Biex ikollna allura bażi sostenibbli. Maratoni ħdimna iktar, ġbarna iktar. Clyde Pooley faħħar ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista għal ħidma li qed jagħmel sabiex il-qagħda finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista tkompli titjib.